B'investiment ta' madwar 15 miljun euro l-iskola primarja ta' San George f'Ħal-Qormi għaddejja minn trasformazzjoni estensiva biex tinbidel fi skola moderna. Il-proġett qed jaqgħad l-investiment faċilitajiet u infrastruttura ġdida mal-konservazzjoni tal-karattru arkitettoniku tal-binja eżistenti biex xogħlijiet isiru f'fażijiet sabiex l-iskola tibqa' operattiva. Meta jitlesta x-xogħol l-iskola se jkollha aktar minn 30 klassi, fosthom klassijiet tal-kindergarten u spazji dedikati għall-arti u l-mużika. Se jkun hemm ukoll klassijiet multisensorjali, klassi psikosoċjali u oħra għal żvilupp personali u soċjali. Il-klassijiet kollha se jkunu mamra b'sistema tal-arja kkundizzjonata. Il-proġett jinkludi wkoll interventi strutturali fis-sala tal-iskola, l-iżvilupp mill-ġdid tal-btieħi u taċ-ċentru għal ħarsien tat-tfal. Bħala parti mir-rikostruzzjoni se jiġu installati servizzi ġodda tal-elettriku, ilma u drenaġġ, internet, kameras u alarms tas-sigurtà, kif ukoll sistema ta' protezzjoni kontra n-nirien, filwaqt li se jiġu introdotti miżuri biex titjib l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija. L-ewwel fażi tal-proġett mistennija titlesta fl-ewwel kwart tal-2027. Bil-proġett kollu mistennija jitlesta matul is-sena skolastika 2027-2028. Dorin Camilleri, Chief Financial Officer tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada, qalet li f'Ħal-Qormi huwa wieħed minn diversi siti fejn bħalissa l-fondazzjoni għaddejja bi proġetti maġġuri. Fil-waqt illi żammejna il-faċċati tal-iskola kif ukoll il-qoxra tal-binja, qed isiru interventi estensivi bħal pereżempju it-twaqqih tas-soqfa antiki fl-iskola u l-bini mill-ġdid tagħhom, bini ta' sular ġdid fuq partijiet mill-iskola, xogħlijiet infrastrutturali oħrajn, kif ukoll faċilitajiet kollha ġodda inklużi l-amara, l-aperturi kif ukoll iż-żoni esterni. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Byron Camilleri żar l-iskola fejn segwa l-progress tax-xogħlijiet. Il-Ministru Camilleri spjega kif dan il-proġett huwa parti mill-investiment kontinwu biex l-istudenti u l-edukaturi ikollhom skejjel moderni u ta' kwalità li jwieġbu l-ħtiġijiet edukattivi tal-lum. Qal li l-investiment infrastrutturali fl-iskejjel huwa sostanzjali u proġett wara ieħor iridu jwasslu għal aktar studenti li jieħdu l-esperjenza edukattiva f'ambjent aqwa u b'faċilitajiet moderni, inkluż fl-użu tat-teknoloġija, l-aċċessibilità kif ukoll kumditajiet bħall-arja kkundizzjonata.